iddeċidejt li tikteb diska qasira ħafna dedikata għalik. Ħadd ismagħha l-ewwel darba, din hija live, din hija emmu. Aj! Dak huwa Joe Demicoli, nilqgħu Joe ukoll. Ġajta li fortunatament miżewweġ. Għax qed tisimgħu il-mara. Illi jekk pereżempju jkollok iktar minn mara waħda, jgħidula bigamija. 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 Jew poligamija. Mbagħad jekk ikollok pereżempju tlieta, Poligamija. poligamija. Alla pereżempju jiena qed ninduni se qed ma' waħda dik mhux monotonija. Nixtieq nieħu drink ma' Pawlu, nixtieq nieħu drink ma' Paul, anzi jekk iħallas li inġib il-familja ukoll nixorbu fl-ixkum birra, inkella bintambit u ngħidlu iberikni għandi bżonn mhux ftit. Nixtieq nieħu drink ma' Pawlu, nixtieq nieħu drink ma' Paul, dak għandu l-ħbib fis-sema, forsi fl-aħħar nara id-dawl anke jgħaddili kelma mal-porter ta' smewiet, forsi l-anna sal fil-bib naddim najr inkwiet. Nixtieq nieħu drink ma' Pawlu, nixtieq nieħu drink tal-friends, nifraħlu tal-promotion, tal-irnexxielu jieħu pens ma tantx għandu xogħol ibes biex imexxi l-Maltin, għax hawn kulħadd irrida l-aħna għad-disin tal-aħħar. Nixtieq nieħu drink ma' Pawlu jekk ikollu aptit, forsi sifirni miegħu, inżomlu l-luggage jekk irid nittilgħu ġimgħa Ruma, immorru l-Vatikan, għax hemm il-kuġin tiegħi jaħdem sagristan. Jekk nieħu drink ma' Pawlu jagħmilni ferħan. Wow,